dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. L-odwa tajba eżis espressini tana u jena u Mrs. Agnes Pandolfino. Good morning. Good morning il-kulħat. Illu bħed insew, eh? Jena pari ċissed zejt. Wara l-bissistiju dal-odu. Realizzajt li kraxi għawlek il-kolore kif ġara li. Eżat, eżat, eżat. U le, ma xorta taj, smarta, smarta. Inti l-lum pari, stajje. Anka dwi vera mit pari, ċissa. Ara, bil-butterfly dal-odu. Dwi fer viola. Zomnum, ara jek. Dwi fer viola, hi. Isma, għanna rejja naqra law. Zom naqra, sur direttur. Għaxandak il-għaxandak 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 il Edin parti misse, kamoflaġ. Kamoflaġ, bella jina parti misse. Anka jina. Kamoflaġ. Otto edin dal-odu. Bonġu eżis espressini, saru id-disawnosu nil-awkom għal-espresso tal-lum u espresso ġdijt għal-matul din il-ġima. Nitħlu fit-tini ġima tafrar. Nar il-ġima għanna festa, pero għalla folja tkun festa ġifri għal-ħafnija u għal-long weekend. Ġifri għal-ħafna dil-ġimija qasiru. Tajb, pero aħna xorta waħda ser inkunu hawnhekk. Ejwa. Inti l-ewwel darba ser taħdem festa. Ejwa. Xorta ser inkunu hawnhekk. Ejwa. Eh? Doppja, l-istess. Ġorġa tgħid li doppja. Dik ma tafhomx il-kundizzjoni ta' Malta dik tal-Awstralja ta'. L-istess. Nar il-ġimgħa. Qed jilabni da ta'. Nar il-ġimgħa għandek Agnes Corner ma' Owen Bonnici ta'. Ta' xie xinu ministru jinnaf. Mux il-ministru. Le. Dak li għamil program mitlita fil-axija li jismu? Ta' show it off. Show off. Owi. Show it off, u show off. Ta' nar il-ġima. Il-lum għanna program joħor minn il-ministra sal-ħin tal-11 jiena fl-imkien ma' Agnes Pandolfino. Il-lum ikollok is-sezzjoni tiegħek. Mela, tal-opinjonista. Tal-opinjonista. Preparajt xi ħaġa? Preparaj ċaħġi ju għata. Għaxta għaxta d-dak, sa battaraw, battaraw. Għaxta ħakt, jenu nipreparat ħakt. Fuq il-pastiz. Fuq il-pastiz, da jimma. Għax dal-weekend kull ħat jitkelle fuq il-pastiz. Jenna. Jemma tajtu x-importanza l-pastiz. Jenna, lekken, daj. U min jgħid pastizz mod, u min jgħid jiklu mod, u min ma jiklu spot ieħor. Mhux fuq il-pastizz. Ma jimpurtanix mill-pastizz. Ma jimpurtax mill-pastizz. Mela fost xi ħadd itkellem illu. Jo ma tistejlek. Mbagħad ngħidlek. 99% ma preparat sejra. Mhux vera, taqċajt meta tgħidlek għax in-nies ikunu jafu li jimpreparajt. Alright, mela minn hawn ftit tal-ħin ieħor. Illum aktar tard ser ikolna magħna lill-counselor Matthew Bartolo. Illum flimkien ma' Matthew Bartolo ser nitkellmu dwar każ reali. Ta' mara illi la miż-żewġa l-ammont ta' snin, illum il-ġurnata tfal kibru, u qed tħoss illi ma tixtħobb li r-raġel tagħha u qed taħsibha titlaq xi jew titlaqx mid-dar, jiġifieri hija sitwazzjoni reali li ser inkun qegħdin nitkellmu flimkien mal-counselor Matthew Bartolo, aktar tard matul il-programm, l-opinjonista. Illum mhux ser ikonna il-kantanta tal-Malta Eurovision Song Contest, il-bra flaxija Rakela Dalli Gonzi qaltilna illi ma tistax tiġi għal dan il-programm, aħna tajnija l-option li tiġi nar il-ħamis fl-aħħar ġurnata li ser inkunu qegħdin nippromovu il-kantanti kollha bħalma prova. Bħalma minnha ma' kulħadd. Ma' minnha ma' kulħadd. Kulħadd welcome. Eħe, issa jekk trid tiġi tiġi, jekk le affarija. Ma jnaqsiju jekk ma tiġi sabiħa. Imma l-ħin tagħha kien illum aħna preparajna l-mistoqsijiet bħalma nagħmlu mal-kantanti kollha, preparajna l-kanzunetta, għandha ċans li tiġi nar il-ħamis issa f'idejha Rakela. Sa jiena ngħidilha absiju. Absiju, absiju. Mela, sa dan it-tant, illum fil-ċina magħna. Sis? Saraj, apsi ju. Apsi. Apsi ju, għarint. App, imma tol. Fu. Oh, ma, mela, sinjuri, natu merba u għall il-mużika, surre di mela, ħanatu merba lil-Dillian, lil-Emi, lil-Dilan, għanna lil-George, il-George. Għaraftu li mux Peter, u xej? Mela, ġaħadna bella teflim kien jenu George. Mux espresso? Ma tafx li jena teni, hu. Ore,
Malfejn. Unetu merba l-redent li jett fuq il-sound u għanna u koll il-rej il-direttur tana Raymond Toma u Justin Paul li jett fit-trasmissjoni. Daw fl-imkienet n-waslu il-program tana l-lum. Redent għalli l-muzika nil-qaw l-Raymond Pawizza u l-Jonathan. Skull jomu. Jonathan. Skalize. Skalize. Yes. U l-lum, u l-lum, signori, akbar l-applaus, istatu għuna naqra applaus intom ukoll. Għaliex l-lum, Raymond, Fortizza. Għandu l-verde! Buongiorno! Good morning, birthday boy! Good morning! Kif onsa l-birthday? Tajjeb ħafna. Kemm għala, 30 Fawizza? Xaħġa fuqhom. Saħġa fuq. 30 plus. Jonathan Skalize, inti bit-Taljan, aħna ma nafux kelma bit-Taljan, pero nejdulek bonġorno. Bonġorno. Ma t-kelm mux ta' millu ekk u kol tiftijem ta'. Ħannara. Naqek. Eh? Naqek. Ora. Hey, jow tħak naqra u. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Issa, 1, 2, 3, 4, fil-ħdax il-lestu. Kemmu kisa, hu kemmu kisa. Ħafna, kemmu kisa, ħalleh bil-ġuħ, ta'. Dawk, snin. Ma tiġibqa bil-ġuħ. Dawk, snin ta' esperienza Fawizza. Eżattu. Vera? Sena oħra ta' esperienza tfisser. Mela, illum għandna tliet riċetti. Diħna ma nafx x'inha llum? Mhux xorta. Mhux niġu tu iż company tri eżak crowd jew kif jgħidu. Tri eżak crowd. Għaddi ġa crowd, mela jek tmur wahdek, għazbu rek niġijin. Umbad diġu folla kbira. Le, ma isma, illum għanna pizza. U xek? Eh, ma Jonathan Skalize. Pizza grande. Tara, Taljan xejna. Dik irrid jien mela pastit. Umbad għanna. Skontak minn toħodha l-pizza, għax jek toħodha tal-pastizzi, xorta jgħidu bik. Ejwa hi. Ismani, u batanna gnocchi u xek. Fawizza. U batanna fletti ta' ċanga, insomma, bla jeans fil-jurata u ġam tal-basal u ta'. Semmejtom Azzo Omar. X'inija? Azzo Omar. Azzo? Issa ma tispjega lek l-għala. Tosit Omar. Tosit qabi, ja. Tas Omar. Għazittu kolba ta' stajja, rejdilom. Għalina t-tilom, ma jenim ma nipretendijiex, ta' jena, kolħat jaf. Mela, ħanibdu. il-direzzjoni tuna r-ricetti tal-fletti, ħalli. Ikun jistaj jibda. U għaj jahdejna. Kif tajdli? U għaj jahdejna, jahdejna. Mela, għal-ġamma għanna bżon rastewm, tleti marif zejt ta' zabuġa, kuċċarina 10 ta' lummija, kuċċarina 10 ta' larinġa, tlet baslit ħomor imqatta, erba marif ħal balsamiku, mera tal-arinġa sħiħa, erba tamlid kbar imqatta. Issa, għall-ġina sfiljurata, xek naħseb. Għanna bżon żewġ sfra tal-bajt, tqiq, erba fletti ċanga, 350 gramma l-waħda, 50 gramma faqqih imqattar iq, tewm imqattar iqa, marfa tursin, perżut parma, 10 grammi zebbuċ isfelt u żewġ imaref ġunġlin. Nibdew ħabib tiegħi. Mela, hemmhekk ġa preparajthom, għax għandu tissir jom qabel, il-laħam ta' tisseru daqsxejn qabel tissir jaħ minn kollhom kien biex taraqlu l-pori u tħalli ħik sah. Jiġifieri hemmhekk diġà għandna preparat, jiġifieri dak qabel ħajdħlu fil-forn, ngħid tajjeb. Issa dak importanti li wieħed jidlikhom bil-isfar tal-bajt. U jħallhom dak 10 minuti fil-friġġ, jew joħroġhom jidlikhom imbagħad jitfaħħhom fil-forn. Mela, isma' tħallih jibred mela naħseb jew. Inħallih jibred jekk infgħu fuq l-ġina infgħu fuq l-ġina jkun sħun, peress li hija magħmula ħafna mill-butil il-pastry margarine, allura qiegħu ibielek. Mela jien qed inħallih jibred li għamiltu mbagħad issa tħallih fil-friġġ biex il-pastry tieħu iktar kulur tajjeb u terġa' tidlek għall-aħħar waħda u tgħid dak il-ġunġina tajt hemmhekk. Li għamilt jiena għamilt il-folji tal-parma ħam. Imbagħad għamilt dik it-taħlita li semmejniha duksel dik li fija ż-żebbuġi kif hija l-basla li tiġi dat-tali mod li qegħdija. Żommil naqrek, reħ, ħalli nkwadraw, żommil naqrek.
Tibqa' li naqrek, ħalli jinkwadrawha minn naħta direzzjoni minn dik it-taħlita. Mela dik hija duksel tal-mushroom, minn ngħidu duksel. Fija l-basal, fija t-tewma, fija l-perżut u fija l-bacon, flimkien mal-faqqieħ, iż-żebbuċ iswed u tħallija tiksaħ naqra. Li għamilt il-fillit wara li kesaħ, dliktu bil-mustarda u għaddejtu mill-wonnas. Bissa laħam dik, dal għu ħanirrija, ħanirrija. Ikol ma naktar ta' ġorġ. Taħt tamilt id-duksel, tajjeb, u ħan bat il-parma ħam. Tamela isa braġola. Speċ, palma. Għajdi la braġola, kittajdi la braġola. Law sal jan, kom daw braġoli jek. Ejwa, mela, jinkod namel affarijiet Maltin tal-Australia. Jina dlikta jek, kara kifet tara. Il-laġina dlikta bil-bajt. Bil-bajt u kol. ħan bat il-pastry. U ħatrem bila fija u kol. ħan dawara jek, dak il-talimot. Ma naqtax eżak maħħa. Eħe, biex ikollok fejtana, mbagħad il-ġnub, u kif għamilt l-oħrajn. Ħanaqbad l-urgetta, ħanaqtala iż-żejjed tagħha. Għax xogħol żejjina wkoll, eh, dik importanti. Artista vera. Dejjem ngħidha. Tismaħna nista' vera nġibu taw fil-kċina. Anke inti għalhekk hekk hawnhekk għax brava. Oh, xeħle. Mux vera. Thank you. Tiku manġibuk, xta? Eggni sħin. Ah, ok. Jina meta għamilt lek l-interview, għet di għanda potenzjal din mara. Xandi? Potenzjal. Mux vera ri? Eżat, tu, vera għanda potenzjal għana jgħi. Taġi, ri biex. U miexja, eġi fri n-nis għet t-segwa fu Facebook, anka Facebook fetħet. Ma Facebook mux kullħat għandu. Ija, ma kellix qabel, kellek wieħed maddan. Kelli wieħed maddan, di issa dan. Facebook kulħadd għandu bidna m'hemm xi speċjali. Mela, hekk qalaqnija u xi. Eh, qalaqta Jonathan sejd li kelli bil. Bil-bajt? Bil-bajt. Tajta naqra daqqiet tal-kurketta. Għax inkella tista' tinta faħlek il-laġina peress li hija sfirjolata. Hawnhekk li l-laġin żejja se nagħmel pattern. Biex tiġi bħal dawk li hekk ta' quddiem. Isa werqa. Eħe. Ifakkarkom dejjem ħbieb il-riċetti jkunu aktar tard fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Il-paġna tagħna ta' Facebook żommu ħajja, hemmhekk aħna dalgħodu tellajna ritratt jiena Agnes, Rejfa Witzel illum għandu l-birthday u Jonathan, hekk huwa dak ir-ritratt, sibu dak ir-ritratt. Qegħdin nitolbukom illum biex apparti tagħmlu like fuq ir-ritratt, nistednukom illi tħallu l-kummenti tagħkom ukoll. U napprezza ħafna jekk illum tawguraw happy birthday, hekk huwa. Grazzi l-direzzjoni jemmek, napprezza ħafna jekk tgħidu happy birthday ukoll lil-Rej Fawwizza. Anzi ħanna jgħidlek x'nagħmlu Rej. Nixtiequ aktar minn 100 like għalmenu, eh? Jindolu diġà kelli. Imma fuq il-Facebook tiegħek issa aħna. Issa aħna ħanagħmlu lek boost jawk naqra. Ħanaraw naqra x'għandna fuq Facebook. Mela hekk l-estejtu, issa inti dik xejn waħda ta' jgħol koħra, ħanagħmelhom. Issa l-ewwel tagħmilha ġol. Dik le, dik issa suppost nagħmilha ġal friċċala xar minuti nħallija toqgħod nerġa' noħroġ għalek il-bajt u ma titfaħħa fil-forn. Sattan Jonathan hawnhekk għamel il-pizza il-bejż u għamel xi ħaġina wkoll u hawnhekk ħanagħmel dawn l-affarijiet li preparajt qabel. Hawnhekk għandi l-ispinaċi li lejtu bit-tew u bil-parmiġġan. Dak għal xisrin. Dan isservih jew bħala starter, dik hawn min jgħidilha F Poche Florentina. Xi jgħidula? F Poche Florentina. Nistgħu li naqrajn jew le peress ħabba l-ingredjenti. Nagħli jom hekk. Sammeli naqrek, ħalli Raymond mad-direttur tagħna jkun jisik. Il-bajda hija nejja, għamilt l-ispinaċi li sejjartu, fajtu f'dal kokod li ktab il-butit, fajt il-bajda nejja u ħantija il-mozzarella u l-krema u tfaħħa fil-forn. Serattant hawnhekk għamil dal-ħaxix. Dal-ħaxix. Dak huwa huma folji tal-dak il-ħaxix ħan nista' nispjegalhom waħdek kif ikun. Skużi ta'. Hawnhekk għandi dak il-ħaxix li preparajt, dak huwa karrotti arabali. Dak tħobbhom magnesin. Ejwa. Parma ħammu fażola minn dik il-ħadra, kollox mibrumek, nfaħħhom fil-forn. Proset. Diħlin ħafna kummenti fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, eh? B'awguri lil Rej Fawwizz naqrawhom minn hawn u ftit tal-ħin ieħor ukoll. Insellmu wkoll lil dawk illi qegħdin iseguna live fuq Facebook. Insellem lil Roberta Abela illi naf illi tkun qed issegwi b'interess il-sezzjoni tal-Malta Eurovision Song Contest illum niddiżappuntawk naqra Roberta minħabba l-fatt illi Rakela mhux ser tkun magħna. Josette Vassallo, good morning to you. U Robert għamlet inna wkoll kumment bon ġwejn u Agnes ġimgħa oħra magħkom. Grazzi ħafna tal-kummenti li jkunu deħlin b'mod dirett fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Aħna ninsabu live fuq one.com.nt, fuq one u fuq il-paġna ta' Facebook ukoll Espresso. Mela, Jonathan, hemmhekk qed jagħmel il-pizza. Mela, hemmhekk bdejna l-pizza, tid nagħtihom l-ingredjenti tal-pizza, nista' sur direttur. Nagħtihom naqra l-ingredjenti tal-pizza.
Mela. Posso mettere? Pizza coraggiosa, o c'è? Coraggiosa ha semplice ragione, lì è piccante hafna. Allora, con coraggio allora ti colloco il coraggio questa cosa. Dai, buddy. Dai, buddy. Alla zina tal pizza għandek bżonn 500 grammat e 320 ml ilma sħun, 10 grammi melħ, 6 grammi ħmira nixfa, żewġ imgħarif żejt ta' żebbuġa. Għalwiċċ għandek bżonn salza tal-pizza, mozzarella. Issa dan ġobon tat-tursina, l-gorgonzola, aħna nafu ġobon tat-tursina, però rejfa u t-sadem jgħidli li dak mhuwiex ġobon tat-tursina. Verità mhuwiex, dak huwa ġobon li ħalluh fil-muntanji biex joħroġ dik il-moffa. Fil-fatt huwa mhuwiex blu jew huwa ħadrani. Toħroġ il-moffa u jiffermenta wara. Imma aħna ktibni ġobon tat-tursina x'hekk jafu. Aħnek nafu. Mela, basla, żejt, bżar aħmar u salami pikkanti. Alright? L-ewwel bdejt tgħid, Raymond. Iva? Li tħallih joqgħod l-uġġed biex iddaħlu fil-friġġ u da. L-uġġed hekk ikun jaħraq, ħażin u ddaħlu fil-friġġ. Le ma tix tiddaħlu. Ifimni, mhuwiex tajjeb, li tkellem mhuwiex tajjeb mhux għall-uġġed li ddaħħal fil-jaħraq, għall-friġġ għax inti twaqqa għat-temperatura. Eżgur. Qed l-importanti li tħalli kwalinkwa ħaġa, iktar ħaġa importanti li tkessaħha malajr. Eżatt. Ma tħallix kemm jista' jkun. Aħna pereżempju għandna l-blast freezers u kesħuhom malajr malajr. Però xorta hemm mod kif tista' tkessħu anke sos, tagħmlu barju ma rib issilx u tkessu. Iktar ma tkessaħ l-oġġett malajr inqas periklu. Dejja tajba għandi. Proset. Mela, bdejna, mela minna il-fletti hemmhekk, Jonathan ħajjagħmel ukoll il-pizza, għandna ukoll l-gnocchi nagħmluh aktar tard u xekk rej. Sa drettant aħna ħammorru għal ftit riklami, wara dawn ir-riklami ser niltaqgħu ma' Matthew Bartolo, il-Counselor Residenti waqt espressu minn hawn ftit tal-ħin ieħor. Għati dera differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjer lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u mamulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbigħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, kien kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela x'empel issa lil CBR Limited ta' ħalluqha fuq 21 66 13 17 għal aktar dettalji. TCTC tagħlim mill-esperti, korsijiet tal-ICDL, ICDL Advanced, Computerized Accounts u korsijiet tat-tfal tal-robotics sas-sajf li ġej. Testijiet tal-ICDL kuljum u opportunitajiet ta' tagħlim individwali ġewwa Nexxar, Raħal Ġdid u Għawdex. TCTC hija skola kkreditata mill-NCFHC u istituzzjonijiet internazzjonali bħal ICDL u CTN Guilds. TCTC, garanzija ta' suċċess għalik. Jekk għandek proprjetà għall-kiri madwar il-Gżejjer Maltin għall-Btala, huwa importanti li din tkun liċenzjata mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Kemm jekk qed tikri permezz ta' aġent tal-ivvjaġġar jew operaturi turistiċi u kemm jekk qed tirriklama fuq gazzetti jew fuq siti tal-internet, inti obbligat li ġġib il-liċenzja. Minnaħa l-oħra, jekk għandek proprjetà liċenzjata, tista' tgawdi minn diversi benefiċċji, fosthom tnaqqis fit-taxxa minn 35% għal 15%. Jekk inti qed tikri, għati semek billi tkun żgur li l-proprjetà tkun liċenzjata. Flimkien, nistgħu niżguraw li t-turizmu f'Malta jkompli jissaħħaħ fil-kwalità. Erba tiegħin fis qallija mill-24 sa 28 ta' frar. Apparti minn xiri fis-swieq ta' Katanja u minn ċentri kummerċjali kbar, ingawdu wkoll il-brilju tal-Karnival faċ-Ċirreale. Nitilgħu wkoll bil-cable car fuq il-vulkan Etna fejn ingawdu xenarji sbieħ ta' silġ u panorama mill-aqma. Se nżuru wkoll Ġardini Naxos, Forza d'Agro u l-fabrika ta' ċikkolata. Ikel tajjeb u abbondanti flimkien ma' brilju kull filgħaxija huwa garantit fil-lukanda komda ħafna f'Santa Teresa di Riva fuq ix-Xmara Jonika. L-eskursjonijiet u t-taxxi huma kollha inklużi fil-prezz ta' 490 euro biss. Ċempel issa u itlob id-dettalji tal-programm sħiħ fuq 99 49 9072.
Ma nax smajtu xim ma skon salvu malli jantrebħet l-elezzjoni ġenerali li ġejja. Kem taħseb li ser jirbaħ l-elezzjoni ġenerali l-Partit Nazzjonalista? Laqqa sista jkun, ma jistax jirfuha fuq nistof għalija. Ċerti għaffajt bravo, jgħu għu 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 Bat SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' tirba saq u king size. Dorsi l-Elizir 2000 u żewġ imħadet għal-valur ta' €1,225. Grazzi għal Wellbeing, the bedding collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50-61-50-13 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Nidħlu lura fil-programm tagħna Espresso u inti għandek l-enveloppi. L-enveloppi, eħe. Aħmar, orange. Envelop bil-mal. Envelop. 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 U le envelop bil-Malti? Envelop. Bil-qiet tat-tikka. Isma sa drittant 21227915 jew inkella 21227916. Tamplonna ħajja nagħmlu 21227915 jew inkella 21227916. Ejdilhom bil-Malti. Mhux għax ma nafx in-numri bil-Malti, għax ma nafx in-numru. Tnejn wieħed. Tnejn. Seba, disa, wieħed ħamsa. ċemplu ħi. Jew inkella 2-1-2-2, seba, disa, wieħed 6. Tajjeb, għax illum ma nistgħux intellgħu. Issa jagħmlu lna sinjal George. Eh? Għandna telefon. Hallo. Telefonata. Bonġur. Hello. Ma' min qed nitkellmu? Ma' Marjen. Marjen, minn fejn inti? Mill-Mosta. Marjen tal-Mosta, telespettatriċi regolari tagħna, Marjen, hux vera? Aha, kuljum nalakom. Naf, u tikbilna fuq Facebook minn għalija inti. Iva. Grazzi ħafna. Good morning, Marjen. Bonġur, Agnes. Mela, għażlina naqra ta' envelope. L-aħmar. L-aħmar hi. Tin ħanaqra, dak l-aħmar. Eh, tin ħanaqra. Dite ġaħar, ġet imma ma qatawix, ta'. Fejn jinsabu t-tempi ta' skorba? Għana raħ l-ansjer, għax għazna bċen u majnda. Fejn jinsabu t-tempi ta' skorba? Bħalissa u għazmin illi ħafna studenti jibdow jistudjaw għall-eżamijiet ta' nofs is-sena. Hemmxi għażla imma. Ne, m'għandix għażla. M'għandix multiple choice. No. M'għandix multiple choice. Orejjiel għal naqra. Mhux il-mosta hu. Inti mhux mill-mosta? Eħe. Ma tafx li l-tempi ta' skorba mhumiex il-mosta? Eh. Mhux il-bot imma mill-mosta. Nirringrazzjak Marjen. Okej, grazzi. Eh? Mela. Imman ti kattif ta' qasitti jom daqqat ek xej. Imma jek xej, xej. Għod kwi ta' għamul il-ta' għamet ju. U inti mi prepara għall-opinjonista. Issa għanti jom opinjoni l-nis. Il-ħu Google jaw għaw ċemplu dal-boħra. Idea tajba. Jazlna l-envelop l-aħmar. Nkella biddel, xo l-iktar u biddel l-dak u l-dak. Dak muxina namilu. Gianluca. Mela, sorry. Mela, għammarru n-naħal għara tal-studio s-sanel ta' Matthew Bartolo, pero għabbel n-fakkarkom biex tkompli ta' uguraw Happy Birthday l-kok tagħna Raymond Fawwitza li l-lum għandu il-birthday għalhekk importanti tħlu fuq il-paġna ta' Facebook. Ħammur il ta' Matthew Bartolo niddiskutu l-kas tal-lum. Mara ta' 50 sena li ilha miż-żewġa 27 sena tħoss li m'għadix tħobb lir-raġel. It-tfal tagħhom kibru u waslu biex jitilqhom id-dar. Hija taħseb jekk titlaqx ukoll. Jitkellem dwar din is-sitwazzjoni dirett fl-studios ta' Espresso minn Willingness il-Counselor Matthew Bartolo.
Matthew Bartolo jinsab magħna fl-istudio. Bonġu, kif aħna? Nibdew il-ġimgħa miegħek illum Matthew, grazzi li tinsab magħna u grazzi tal-impenn tiegħek. Illum anke kif qed fl-introduzzjoni għandna każ li jista' jkun anke każ reali wkoll. Huwa każ reali, huwa każ komuni rid ngħid. Jista' jkun każ komuni, għax qed nitħawwed dal-ħodu. Huwa każ reali, imma jista' jkun każ komuni fejn mara illi tkun ilha ammont ta' snin miż-żewġa. Ħajje, jista' jkun raġel taħ li ma mpoġġewx fuq in-nisa biss. Persuna li jkun ilu ammont ta' snin miż-żewġ jew miż-żewġa. It-tfal ikunu kibru, qegħdin jieħdu d-dinjità tagħhom, qegħdin jieħdu l-istat tagħhom, marru għax-xogħol, forsi kabru familja. Tirrealizza li tgħidlek, jien m'għadniex naħobbu r-raġel, jien m'għadniex naħobba l-mara, x'qed nagħmlu flimkien. Li hija xi ħaġa li tiġri. Għalhekk qed jiġifieri huwa każ reali li qed niddiskutu. U jista' jkun każ komuni. Iva. Issa jista' jkun hemm diversi raġunijiet. Waħda minnhom dik li aħna ngħidula il-bejta vojta empty nest syndrome. X'jiġri? Kultant matul il-ħajja adulta tagħna ninvestu fid-dar, ninvestu fix-xogħol, ninvestu fil-folidna. U jisu is-sens ta' identità tagħna aħna minn aħna jsir ġenituri. Vera? Ġifieri aħna l-iktar ħaġa importanti f'ħajjitna tkun uliedna. U l-iktar ħaġa nagħtu każ u mpoġġu priorità hija t-tfal tagħna u r-rwol tagħna ta' ġenituri f'ħajjithom. Ejjem kunu naħseb kif nifhimha jiena. Huwa tajjeb li tinvesti jien naf li jkollok id-dar bħala familja, li tinvesti li jkollok l-uliet u tinvesti fihom. Ġifieri m'aħniex ngħidu li dak. Mhux hekk, mhux hekk. Mhux tajjeb, ġifieri. Eżatt, imma ngħidu niftakru wkoll li bdejna bħala koppja. Tajjeb, mbagħad id-dar u t-tfal ħafna darbi ġewwa li ġejna bħala koppja. Allura l-koppja hija l-bażi tal-familja, tad-dar u tan-negozju ta' kollox. Allura jekk mhux ħan investu fil-identità tagħna bħala koppja, x'jiġri mbagħad? Meta aħna t-tfal tagħna kibru, id-negozju forsi qed jaħdem waħdu għandna u nistgħu nirtiraw, jew wasalna biex nirtiraw. Ħafna koppji għaddu minn dil ħaġa li ħarsu li xulxin u jindunaw li għaddin jiexu ġodar ma xaħat li ma domx jarfu. Għaxant kienem għaljenazzjoni toħrajn barra minn dik il-relazzjoni. Li dik il-relazzjoni jisa għattejt individualment tefaw l-attenzjoni fuq affarijiet oħra. Jidna forsi r-raġel fuq il-biznis, l-om fuq it-tfal. U ma tawx każ l-attenzjoni ta' bejnietom. Jiġri jisom kibru sena wara sena. L-affarijiet kibru, it-tfal kibru. Imma ma tajġ każ jisek x'qed jiġri. Bejnietkom bħala koppja. Mbagħad meta l-affarijiet l-oħra ma jibqgħux daqshekk bżonna. Tajjeb, li anke jekk inti tkun ġenitur, l-ewwel sentejn it-tfal għandhom bżonnok b'mod kollox, kull ħaġa għandhom bżonn huma jekk jridu jinħassu, jekk jridu jieklu kollox għandhom bżonn jekk. Iktar ma jikbru, jekk it-tfal għandhom 16 sena għandhom ħafna inqas bżonn lill-ġenituri tagħhom. B'mod dipendenti qed ngħid xorta għandhom bżonn il-ġenituri tagħhom, mhux qed ngħid jiġbir tħallihom għarrihom, imma minqas bżonn għandek iktar ċans u enerġija li kien nifsek. Tisma' sitwazzjonijiet ta' familji illi jgħidulek m'inhiex komda mar-raġel imma t'għandi tfal żgħar. Jiġri jisek qegħdin flimkien minħabba tfal. Jgħidulek issa la jkbru tfal naraw imma issa ma jitlaqx ħabba wliedi. Issa tista' tara minn żewġ aspetti. Jew tara mill-aspett illi l-aħwa kemm tirrispetta l-wlieda illi lesta tissagrifika sitwazzjoni personali tagħha minħabba wlieda. Għax inti let's face it, jekk m'intix komda mar-raġel, mhijiex sitwazzjoni faċli. Faċli, taqla. Imma tgħid minħabba tfal, jew kella qed tgħix f'infern. Għax ir-relazzjoni dik li sipposta minn ħabba xejn. Dik li saket tgħix gidba f'din. Issa dik il-persuna li tibqa' ħabba r-raġel jiena nsaqsija taħseb li t-tfal ma jħossuhiex dik it-toqol fid-dar. Li tibqa' u tagħmel iktar sforz minħabba li inti għandek familja sewwa tagħmel u hekk għandu jkun. Imma l-isforz ma jfissirx li nħossni maqbut ġodar ma nistax noħroġ minħabba tfal. L-isforz ifisser darba fil-ġimgħa, darbtej fil-ġimgħa, skont kemm gravi l-każ, inħalli t-tfal tiegħi man-nannit jew ma' xi ħadd jekk hemm bżonn ma' childminder, ma' babysitter, u ninvesti ħin fir-relazzjoni.
billi npoġġi bi qiegħda mar-raġel tiegħi mal-mara tiegħi u nkellimha u nitkellmu fuq il-problema u nsolvu dik il-problema. Jiġifieri li tibqa' f'relazzjoni minħabba tfal imma ma tagħmel xejn fuq ir-relazzjoni ma naħsibx jiena li tagħmel daqshekk sens għax it-tfal stess qegħdin ibatu għalfej. Qegħdin jgħixu ġo dar fejn hemm atmosfera tqila. Għax meta hemm koppja ġieli anke toħroġ ma' ħbieb tara koppja mhumiex qegħdin sew ukoll taf fetwa taħseb wara tfal li huma ħafna iżgħar u jħarsu l-ġenituri tagħhom bħala l-role models tagħhom. U anke għax messaġġ qed ngħaddu lill-uliedna dwar relazzjoni. Ir-relazzjoni, allura jekk jien qed illhom idejhom imdejqa fir-relazzjoni, meta ħanikberu nkun f'relazzjoni jiena. Hekk ħanistenna mir-relazzjoni tiegħi. Is-sib uliet u jien naf hekk żgħażagħ u niżdaqs li jgħidulek ommi qaddisa ta' dejjem qadidtlu l-missieri bassa rat l-inna nikbru. Qatt ma ta' kasa, qatt ma kien hemm affettazzjoni bejniethom, ma baqgħu flimkien. Saħfna dabbi meta ndur l-iskejjel nagħmel toks jiena u nsaqsi t-tfal iż-żgħażagħ. Isma'ni, x'tixtieq minn relazzjoni, tixtieq ikollok relazzjoni? Ħafna drabi hemm ċans li t-tfal ta' dik il-koppja qed issemmi inti ħajdulek li le jien żgur m'għaliex relazzjoni. Eżatt, għax nispeċċa bħalhom jew missieri. Allura jiġifieri minn għalina qed nagħmluha għall-uliedna. U nagħmlu dik biss. Għax kultant jiġi nagħżlu, mela jiena qiegħda ġodi d-dar minħabba wriedi, jiena qiegħda ġodi d-dar minħabba wriedi. Mela il-partner tiegħi jissieħeb u sieħba tiegħi ninsieħ. U ninvesti biss fir-relazzjoni tiegħi ma' tfal tiegħi. Imma l-verità hi li jien biex inrabbi tfal tiegħi b'saħħa mentali tajba u ntihom riklam tajjeb għar-relazzjonijiet, irrid naħdem ukoll fuq ir-relazzjoni ma' missierhom. Li nibqa' biss f'relazzjoni minħabba tfal mhijiex ħaġa tajba. Li naħdem fuq ir-relazzjoni għax jiena omm u għandi responsabilità ta' omm hija importanti. Ngħidu ha kif inhi, l-ebda relazzjoni bi plain sailing li xejn mhu wartu żgħar. Jiġifieri jekk inti tħoss u forsi bħalissa jien nista' niftaħ il-linji tagħna ta' però nemmen illi min għaddej minn din is-sitwazzjoni xi kultant ikun diffiċli biex jitkellem. Jekk hemm min jixtieq jitkellem magħna tista' ċempjuna fuq 212-27915 jew kellha 212-27916. Però nemmen li bħalissa jkun hemm ammont ta' nies id-dar jew kellha f'postijiet oħra li qegħdin isegwuna jgħidu dak li qed jgħid Matthew dal-għodu jottalija u jkun diffiċli għalih biex jitkellem. Għax is-sitwazzjoni hija issa sikkina taqta' minn żewġ naħat, Matthew. Jiġifieri li tkun ilek 27 sena bħal ma smajna f'dan il-każ miż-żewġa, ejja ninsew l-imħabba l-mod għal sekonda. Immeti tkun drajt ir-rutina, tkun drajt il-lifestyle. Jiġifieri drajt illi wara xogħol ħadd mur id-dar, jekk inti ma taħdimx taf li hemm qiegħda d-dar ħaj jiġi r-raġel se jekk jiġix fis-sitta, jiġix fil-ħdax ta' bil-lejl, ma inti drajt dik it-tip ta' lifestyle. Ma jfissirx li toġbok. Imma inti drajt tip ta' ħajja. Nkunu ġejna komdi, u kemm il-dar. U mhux faċli illi taqta' kollox għax inti m'għandek separazzjoni qed taqta' ħafna affarijiet qed taqta' l-ħbib li kellek, qed taqta' l-ħbib tar-raġel, l-ħbib tiegħek, forsi ħadd biddel id-dar. Jiġifieri mhijiex faċli. U naħseb għalhekk ikun hawn tip ta' relazzjoni li lhom fil-każ tal-lum il-każ tal-lum laqgħa ma' persuna li għal 27 sena miż-żewġa. Illi forsi jgħidlek isma' jien ilu 27 sena miż-żewġa ma fadan xejta bejni u bejnu. Għaliex jisek tkun drajt f'dak l-ambitu ta' familja, f'dak l-ambitu ta' familja. Għaliex ukoll jgħid ma fadan xej bejna għax jibqa' jistenna dak li kien hemm fl-ewwel sena sentejn. Laqqas huwa possibbli. Jiġifieri importanti nifhmu li r-relazzjonijiet jinbidlu u l-umani l-individwi ġo r-relazzjoni jinbidlu wkoll. Jiġifieri ma jistax nibqgħu dejjem iħossuna l-istess. Ninbidlu naħseb Matthew għax is-sitwazzjoni tinbidel. Eżempina wkoll lum. Eh, ma pereżempina żewġ sentejn ilu. Jiena u l-mara llum. U jiena u l-mara sentejn ilu tiġà differenti. Tgħid sentej biss illum hemm it-tifel, is-sitwazzjoni tal-ħajja nbidlet, jiġifieri xi kultant anke sempliċi ix-xogħol. Dif jekk inti biddilt ix-xogħol jew biddilt il-ħinijiet jew biddilt ir-rutina wkoll taffettwa. Jiġifieri il-bniedem jinbina x'nemmen jiena skont l-esperjenzi li għaddi minnu. Jiġifieri jien għallum u jekk il-bambin irid inkun ilu xi 20 sena miżżewweġ, mhux se nkun l-istess. Mhux hekk? U alla ħares kun l-istess. Għax ifisser li ma tgħallimx. Le minti qed tiftaħ ħafna koppji ħafna relazzjonijiet jippretendu li jkun hemm dik il-fjamma, dik l-imħabba, dik il-persuna tal-ewwel sentejn tlieta tar-relazzjoni. Ma jistax ikun. Laqgħa xejn għax jiena bħala individwu insa r-relazzjonijiet, jiena bħala individwu
20 sena, dak li nistenna mill-ħajja, dak li rrit mill-ħajja, dak li eċitani mill-ħajja, jinbidel. U l-istess jiġi fir-relazzjoni. Jiġifieri jgħidu nitgħallmu, nadattaw ukoll, jiena naraħħal relazzjoni jażifna. Importanti nisfnu skont il-mużika li għaddej dak il-ħin. Tajjeb issa jekk jaħan nibqa' nifsa. Ċirkustanzi li tkun pjanajthom inti u tkun ħloqthom inti. Imbagħad hemm ċirkustanzi li ma tkunx pjanajt inti u jkunu ġew. Ta' ġenituri. Eżatt, Mart. Mhux hekk wilt anke fejn sbieħ ħaj affettwa r-relazzjoni. Kultant anke promotion fix-xogħol, tkellimna kemm il-darba hawnhekk fuq l-istress tax-xogħol. X'u huma affarijiet anke l-inkam. Jekk xi ħadd minnhom tilef fix-xogħol jew kellu jaqaf mix-xogħol ħabba tfal, jew inkellat niedin jaħdmu xogħol. Il-paga nbidlet allura is-sitwazzjoni qed inbidel il-ħin kollu ma nistgħux nibqgħu nistennew l-istess tip ta' ċitament. Issa barra minn hekk l-individwu qed jinbidel ukoll. Tibqa' aħna nitkellmu ħafna fuq din il-bidla tat-teenagers. It-teenager tajjeb filli tifel u filli qed isib lilu nnifsu. Vera, u għet jisir adult, allura jrid jabbanduna l-familja tiegħu jibra tal-vicin mal-ħbib tiegħu. Issa ma ninsewx imma kultant ninsewha li meta aħna nikbru ma' kull età li tgħaddi jiġrina l-istess. U f'dik l-età li qegħdin insemma hawnhekk ta' 50 sena, kemm ir-raġel u kemm il-mara, l-identità tiegħu jibda jaħseb iktar fil-mewt, jibda jirrivalwa iktar, jirvalwa iktar fuq x'għamel f'ħajtu għax wasal fin-nofs tal-ħajja. Jibda jiprofa jifhem iktar isma' jiena issa li m'għadniex daqshekk bżonn jus it-tfal tiegħi mhumiex daqshekk dipendenti fuqi. Allura m'għandhomx bżonn daqshekk. Jiena x'ħan nagħmel? U ssib min adult dik l-età 50 60 sena fejn jerġgħu jfittxu il-ħobbi li kellu qabel, id-delizzju li kellu qabel. Tajjeb, jiġu jibdew joħorġu iktar flimkien għax għandhom iktar kemm flus għax inti qed tinvesti inqas flus fit-tfal tiegħek. U anke ħin. Imma mbagħad issib koppji li sfortunatament jibqgħu jisennew li għadhom żgħar, jew individwi li jibqgħu jisennew li huma żgħar. Imma pereżempju xi sitwazzjoni ta' din il-mara li qalt għandha 50 sena ilha 27 sena miż-żewġ, jiġifieri din iż-żewġ ta' 22 sena u mit-tfalet jikbru. Minflok qed taħseb biex titlaq. Ma tistax tinvesti fir-relazzjoni tagħha li tgħidlek isma' issa għandi ċans li isma' nista' noħroġ naqra mar-raġel għax it-tfal kibru. Jien dak il-messaġġ tiegħu, anke fjanfisha ma. Għax u kontan xie ġenna, ma laħna id jissepu li t-tifta kardi. Ix naħseb jien, naħseb liħfef ħagġa jgħan li nejdu għaraħi daqsek ma fada xejn. Tejd li jek tiħu dik il-ġeżjoni jgħam deċizjoniet gbar u tqal wara ja, ma jgħan liħfef ħagġa li tejd ħassar kollox. Għax ma ta' xaħġa ta' t-tweġġana, għax dan huwa uġieħ, ta' mux xaħat li ġviri għalli ħan ħassar għax u għaxfef, għax tant hemm uġieħ, kultant l-uġieħ tant ikun kbir, li dik il-ħaġa li t-tinti huwa teħles mill-uġieħ. Mhux hekk, jiġifieri mhux għax dak li jkun qed jgħid nitlaq kollox u niġi nitmellaħ minn kollox, le. Dal persuna tant ikun hemm uġieħ li jgħid kif ħa nagħmel biex neħles minn dal uġieħ. U f'dar każ jisu l-uġieħ qegħdin nitfgħuh fuq ir-raġel fuq iż-żwieġ. Li jista' jkun qabel ma nagħmlu dik id-deċiżjoni, il-mara għandha bżonn tirrifletti ftit fuq annifisha u tgħid jiena mill-ħajja tiegħi x'ritt u x'irrid u x'mar nexxieli xi nġib f'ħajti. Mela ħa naħdem għalih. X'kien hemm qabel li kien qed jgħinni pjaċir. Forse qabel ma kelli tfal, forse waqt li kelli tfal, x'kont dejjem ngħid meta qiegħda d-dar ma' tfal waħdi u r-raġel ix-xogħol eżempju, ngħid l-atfal jikbru nagħmel hekk, l-atfal jikbru nagħmel hekk. Dawk l-affarijiet x'inhu huma? Ejja nibda nagħmilhom. U nara nsibx. Dak ir-relazzjoni ta' din il-mara li ilha 27 sena miż-żewġa, nemmen tista' tieħu angolu differenti. Li x-xorta jista' jkun healthy bħala relationship bejniethom, x'naħseb jiena. Ekku, kif qegħdin ngħidu, 50 hija età sabiħa. Sabiħa għax hemm inqas responsabilità. Forsi dak li jkun jekk ġemma xi ħaġa żgħira matul is-snin jkun iktar komdu. Għandu inqas pejjeż ta' tfal. Issa tista' tara l-mart, tista' tara li jaħob nażel li nara l-affarijiet li hemm qed tiggwadanja f'dak iż-żmien. Allura għaliex ma taħsibx titlaq iktar fuq ir-raġel tagħha, forsi hemm bżonn tpoġġi bieda mar-raġel tagħha u tgħidlu isma' jiena qiegħed nissapporti 20 sena, għandek bżonn terfa' iktar il-pis tad-dar, għandek bżonn tagħmel iktar affarijiet fejn jidħlu tfal tagħna, mhux qed jaqa' kollox fuqi. Ġifieri jista' jkun li hemm bżonn ismani, tkellem naqa' r-raġel sew. Jien dejjem ngħid qabel ma titlaq, qabel ma iċċedi xi ħaġa, importanti tiġġildilha biex anke hi jekk għandha bżonn tieqaf minn din relazzjoni li hija realtà wkoll. Forsi din il-mara pruvadda kollu li tkellimna fuq u jiena u inti.
U għandha bżonn tajt ismani daqshekk. Għaxikultantkom, għaxikultant. Hija realtà wkoll. Inti tkun qed tiġbed ħabel u r-raġel ikun qed jiġbed lek ħabel ieħor, ġifieri hu bil-kontra, ġifieri. Eżatt, jiġifieri importanti li taħseb fuq l-affarijiet li din insemmina intilhom hawnhekk. Tajt jiena dawn l-affarijiet għamilthom, tajt biżej ċans li din relazzjoni biex anke jkollha bżonn titlaq. Se noħra, ħames sen oħra ma tħares lura u tajt min jaf kieku qedlu lil raġel x'kien tidejjaqni. Jew min jaf kieku għamiltek. Jitku moħħa mistrieħ, kuxjenza safer ippruvat dak kollu li setgħu. Jiena nixtieq nirringrazzjak Matthew, naħseb illi llum id-diskursata tal-lum tolqot lil ħafna li stajet għal ikunu tinsegu dan il-programm u nittama li konna tajnuna. Bħalma ngħid dejjem jiena jekk tkunu tixtiequ aktar informazzjoni dejjem tistgħu titklu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook u hemmhekk aħna nagħdulkom id-dettalji kollha tal-missiedna illi aħna ikonna. Ma semmejniex illi tistgħu tibgħatulna anke SMS fuq 5061-5013 alla volja fakkarnikom li kull min jibgħat SMS għandu ċans illi jkun finalist biex jerbaħ saqqu valur ta' 1225 euro. Però l-SMS tistgħu tużawh ukoll biex tagħmlu kuntatt magħna u mal-missiedna tagħna 5061-5013. Grazzi Matthew. Grazzi ġurata tajba jekk tuqgħod sa ħdax tista' toqgħod ħabib tiegħi. Jekk għandek x'tagħmel imma jiddispjaċini. Illum għandna fest iktar speċjali x'illum Rejfa with Sandul Birthday u allura illum ħajsajjaru ma niklu flimkien. Grazzi Matthew li kont magħna dal-għodu, nawguralek il-kumplement tal-ġurnata t-tajba. Sada jittant aħna ħammorru għal-messaġġ promozjonali flimkien ma' Carmenu u Model Elegance, għalhekk importanti li segwu lil dawk kollha li jgħinuna biex inwasslu dan il-programm u mbagħad nidħol lura fil-kċina naraw Rejfa Witza u Jonathan illum fiex waslu. Nilqawkom għal dan il-messaġġ promozzjonali u nagħti merħba lil Carmenu u llum oqgħodu attenti għal dan il-messaġġ promozzjonali veru Carmenu se nibdew stock ġdid tal-ispring. Illi għadu kif wasal issa żmien jibda jinbidel ukoll u stock ġdid ant Model Elegance. Ħanibdew mal-ewwel bl-ilbisa tal-okkażjoni. Ħanibdew inġibulhom kull darba daqsxejn evenings wej. Għax issa jibdew Marzu April. Daw l-evenings. Jibdu l-okkazjonijiet, jibdu l-ittiġijiet u koll. U ġennewna ħin kollu meta ħadġib, ħna għeddin najdu l-om li jibdejna nġibu bil-motis. Għalix, Model Elegance jissibu l-om minn kollu, ċħan jibdu b'din il-libsa karm? Eħedin, għaw bl-iswed u koll bħala wej. U tinstab sa sajzi 16 dik. Ok. Edha f-xowder vera sabiħa. Da kolla bidit fil-ħin. Għala prezzijiet kif edin, Carmen? Dik edha 95 euro. 95 euro din li għandi hawnhekk. Ħammorru għattini manekkina. L-oħra da. Oħra tal-okkazjoni. Edha katewej hekk, imma għaxda, titla' jisa horter wej. Mbagħad għandha l-idra vera sabiħ din. Di għal 150 euro, se. 150 euro. U m'għandha l-materjal ta' drab vera sabiħa u tispiċċa bil-kuda wej. Vera sabiħa. Eħe, għandha l-kuda fuq wara? Iva, wej. Jiena nħeġġiskom biex tmorru għand Model Elegance, hawnhekk ġibdilkom żewġ il-biesi minn tal-okkażjoni, però Carmenu għalli. Tal-oversize. Però Carmenu għalli wejn, għalli għandna stok ġdid u ġvena. Eżatt, dina qiegħda anke tlibes 22 wejn, għandha l-bolero l-importanti forsi l-okkażjoni ta' Knisja u hemm bħala sewda wkoll. Hemm 22 u 24 minna. Dak li jkun jista' jiġi, jipprova u ġvena. Eżatt, u hemm sa sajżis. L-evening wera din anke bu ġibba? Iwa u koll jisibunna, dak li kun jaraw xaġa fuq Facebook, wejn. Aħna lek nikbulkom fajn da son Facebook, ta' ġivri tistgħu titklu hemmhekk. X'il-biesi tal-ħajt wejn ukoll. Qegħdin ċarġa moderni anke b'diċċinga malon imbagħad dal-frill moda ħafna. Diċċinga malon, eħe. Għal prezz 24 euro wejn. U b'dan il-frill. Daw dejjem hemm iż-żraben jikkumplementawhom hekk ara wejn. Mela ħana raw naqra żraben Carmen u trid. Eżattament. Ġifieri mela ħana nqulek naqra daw, nitlob naqra lid-direzzjoni ituna naqra iż-żraben għaliex għand Carmen u sibu żraben tal-okkażjoni, żraben differenti, ġifieri għand Carmen u sibu minn kollox aċċessorji, żraben, ħwejjeġ tal-okkażjoni, ħwejjeġ casual, kollox handbags. Anka l-irġiel u ġvera, ġifieri hawnhekk f'dawn il-ftit li konna fil-kumpanija ta' xulxin mhux dejjem ikonna ċans illi nurukom kollox. Carmenu għandu ħanut mimli. Fuq il-brawn ukoll, daw il-bwiets, daw moda ħafna, da jinstab anke hemm il-pito hemm is-suwed żgurdan. Daw bħalissa huma vera fashion, daw għat-tfajliet. Jibqgħu telin sa fuq l-koppa. Iva, u mbagħad hemm ħafna minn daw ishom Roman jitilgħu hekk vera sbieħ ukoll. Hemm anke s-suwed. U minn irrid jara aktar żraben jista' jidħol Facebook wejn.
jista' jidħol Facebook jew l-aħjar li jiġu kara. Ażatt jew jiġu. Mela nuru aktar, nuru aktar. Fakkarna naqra l-ħinijiet tal-ftuħ sa dan it-tan. Maħna niftħu mid-disa ta' filgħodu sa n-nofsija u niftħu. Mid-disa ta' filgħodu sa n-nofsija seba. U mill-erba sa s-seba. Issa bdejna naraw ħafna fuq id-denim jeans wejn hemm daw id-dangeries vera ħelwin għal 25 euro. U hemm xi tops tal-ħajtek vera ħelwin. Tajjeb, aktar, fadli aktar ħin. X'kiket oħrajn tal-ġins wejn. Ħelwin, ejsa tip ta' bolero, mbagħad hemm bid-dbiela tikkomplementawhom jew hekk bil-pockets qasir jew kellha dak jiġi high waisted. Prezzijiet bla dubju tajbin, dan huwa l-istokk il-ġdid. L-istokk il-ġdid għand model elegance. Xi tops oħrajn ta' tfajlitek. Però tħallux għall-aħħar, Carmen. Bil-komma bell. Għaliex ġieli nintaqa' ma' xi ħadd jgħid li rajt xi ħaġa fir-riklam mort għand Carmen u ma sibtix. Eżatt. Kien il-ħadfet, użvej. Aħna ma nġibux ma nistokkjawx ħafna vor diri. Għandkom ħanut mimli, imma minn kulajt ma nġibu ftit. Xi ħaġa ġdida. Eżatt. Xi blawsis oħrajn bil-fxelejsek. Fil-fatt kull darba li tiġdi hemm iġġib innu fil-ġod. Halloween, għada, vera għandhom il-komma speċjali. Mbagħad hemm id-denim jeans ukoll qegħdin għal 15 euro biss wejn. Id-denim jeans 15 euro, 15 euro biss. Xi top oħrajn ta' tfajliet. Għara xi ġmien għandhom wara kollu din il-kannizza ta' vera Halloween. Hemm il-kuluri wkoll. Dew tas-suf, Karl, mhux. Isu ħajt iktar. Isu ħajt, vera, vera, isu ħajt. Għaxa l-spring, oh. Għandna kuluri differenti. Dak li jkun ikun jista' jagħżel il-kulur illi jixtieq. Hemm xi ħaġa oħra blawsi sek fuq daqsxejn lejs wejn. Ħelwien ukoll dawn il-blawsi sara wejn. Kellukhom minn wara minn quddiem. Nixtieq ngħid anke tal-irġiel ġibna new stock ukoll. Daħlu ħafna. Mela new stock anke tal-irġiel? Eh, ħafna omos vera ħelwien hekk ara wejn. Fakru kom il-li... Sajzis u magbar anka sajzis zare. Fakru kom il-li jem anka il-ħanut... Uġġinsijiet. Il-ħanut over size. Li jem malaj il-sjut tal-il-ġil anka dawle din jazbu għal-praċetti. Mela, l-axħarajtim, eħe, il-sjut. E tal-il-ġil jem xiklek kolori. Dak li kun jistaj iġi, Karn? Four piece suit, tara. U għax għandhom il-waistcoat u koll, tara. Għandhom il-sidrija u koll, eżat. Għedin talab ħafna il-sub bil-waistcoat u koll. Mela Carmen, un poġġu għad fossa jina nixtieq nirringrazzja lil Carmen u nħeġġiskom marru jiġru għand Model Elegance ta' jiftaħ għall-qormi kif ukoll buġibba. Grazzi Carmen, nirringrazzja kelli tiġi hawnhekk u taddi daw l-offerti lit-telespettaturi tagħna. Mela jien irġajt lura fil-kċina ta' espresso flimkien mal-koktana Rejfa Witza u Jonathan Scalise. Ser inkun qed naqra xi kummenti li deħlin live, aħna nkunu live fuq Facebook. Josette Vassal għalġena good morning to you too, happy birthday to the one and only Raymond. Kif ngħidlek jiena? Għax jien hekk ngħidlu the one and only Raymond. Kif ngħidlek jiena ukoll. Eżatt, vera, vera. Dorin Buġejja, xi ġmiel dalodu. Catherine Camilleri għadlek happy birthday, Ray. Dawnu ma nis għadin jarawna live fuq Facebook. Elizabeth Zab, bonġu u auguri, Ray. Proset Wayne u specialment Agnes. Kienet għazla tajba tijak Wayne li zid l-Agnes fil-program tijak. Keep it up. Grazzi ħafna li tapprezzaw. Antoinette Kamenzuli, proset tal-program. Joseph Merċija, auguri, Ray, and all of you at Espresso. Doris Azzopardi, happy birthday, Ray, all the best. Antoinette Kamenzuli, Agnes is the best. Cenzina Spanjol, auguri Ray. Proset tal-program u Agnes kemm iddaħħaqni ħin. Keep it up. Dawk huma xi nies li qegħdin jarawna live fuq Facebook. Sa dan it-tant, nidħlu lura fil-kċina, propjament komplejna fil-kċina waqt li kont qed naqra xi kummenti ta' nies live li qegħdin jikbunna kont qegħdin taraw xejn sbieħ. U ngħidilhom xejn għaliex veru ma hemm affarijiet sbieħ li qegħdin naraw propri dalgħodu dik hija l-pizza, Jonathan. Hemmhekk għamilna l-pizza rej. Hemmhekk għandu l-pizza u x'jagħmel oħra. Għawekk għamil il-korona bil-sandraj tomato u zebbuċ rukola u għamil dawk il-panini bil-prosciutto di Parma. Dawk. Kollox mill-istess bażi tal-aġina tal-pizza. U dawk bonus. Bonus illum. Dawk biex niċċelebraw il-birthday. Issa, bonus il-ħor. Mekk għanna dawk l-spinaċi li għadni l-om l-fpoċe fjorentina, ġifir l-spinaċi bil-bajdanija, bil-parmigġan, bil-krema u tfajtom il-fon, l-esti.
Sera tant għu għek għandilin jokk li sajartom dak il-sos li għandek mittu pemmek. Senna xmux għetillax. U għemmek għedin naraw l-spinat. Għaxin t-l-entuzjazmu jizri. Dawn nissam jinn jowle. Għazet nkeku għanaj l-ek tak mis. Għazet. Daw ma l-injokki li għamen jom bil-blue cheese. Sera tant għu fil-forn li għum għalesti għanna il-beef. Forsi jitħal jitħol il-kamera. Għannek il-kartina. Il-beef, all right? Dik huwa l-beef li jest hemmhekk, għalli mbagħad inħalluh jisseħ naqra biex naqsmuh u nkun nistgħu nservu s-sos tiegħu. Hemmhekk għandna dak il-ħaxix ukoll li se nservuh kiesaħ hawnhekk għandi wkoll l-involtini ta' dak il-ħaxix. Żommuli naqrek. Jagħtek kara fil-forn biex jiġi gratinat. Tajjeb? Ndaħlu ġewwa nerġa'. All right. Mill-ħal itlob naqra l-direzzjoni tuni r-riċetta tal-injokki. Injokki I place gratinat. Dan huwa platt tal-erba' persuni, riċetta l-erba' persuni, l-koku huwa rejfa wizza, 450 gramma injokki, 100 gramma spinaċi, 50 gramma ġobbon tat-tursina, 100 gramma bacon, 50 gramma mozzarella, 150 ml krema, bżar u melħ, 20 gramma butir, 15 gramma kurrat, marfa zejt ta' zebbuġa, żewġ imaref ġews. Mela dawk huma l-ingredjenti għall-injokki I place gratinat. Hekk semmejnieh il-platz tal-lum. Mela sa dan it-tant qegħdin naraw lil Jonathan jikompli wkoll bil-riċetti tiegħu il-pizza. Ser nerġa' nitlob naqra għaliex anke fuq talba tat-telespettaturi fuq Facebook għaluna biex nerġgħu nirrepetu l-ingredjenti tal-pizza. Mela ser nitlob lid-direzzjoni tagħna jtuna l-ingredjenti tal-pizza koraġjoża, grazzi rej. Mela, għall-aġina tal-pizza għandna bżonn 500 gramma tqiq, 320 ml ilma sħun, 10 grammi melħ, 6 grammi ħmira niexfa, żewġ imaref żejt ta' zebbuġa. Issa għalwiċċ għandna bżonn salza tal-pizza, mozzarella, ġobbon tat-tursina, basla, żejt, bżar aħmar u salami pikkanti. Għalhekk semmejniha pizza koraġġjoża għaliex kif qalulna trid tkun koraġġjuż biex tikolha x'naqra pikkanti. Hija pizza tajba ħafna però daqsxej pikkanti. U dak qed nagħmlu kollox live hawnhekk, aħna ġifieri l-aġina qed issir live hawnhekk, jekk forsi d-direttur jista' jinkwadranna l-aġina issir fil-forn. Għandna l-aġina għaddejja hemmhekk ukoll fin-naħa l-oħra tal-kċina tagħna fil-forn. Tajjeb, kollox live. B'mod dirett kif il-ħin huwa l-10 u 22 minuta. Se nagħmlu rejn. Hemmhekk għandna dak il-ġamm tal-basal u tat-tamal. Nisa nservuħ mal-filiet. Iktar tard noħroġ il-filiet nħalli jisset. Ja naqra għek, għana għraw fissa nservu. Għana ħafna affarijiex nagħmlu l-lum. Jinna seb ħabibti, għanna bżonn nkabru l-mejda. Jinna seb anke ċejn għal-kabban. Għax l-ħu għadha kollha u għola lajdek. Għanna fl-axħar għanna bżonn nkabru l-mejda. Ħan itlob naqra l-kru biex u bat jekk jista' jkun niftħu għal-mejda. Għaliex tant għandna kell illum u llum ċelebrazzjoni apposta għal-ħabib tagħna Rej Fawwizza. Ħan ħalli kont komplu jiena. Sa dan kważi lesti. Tajjeb, tajjeb, tajjeb. Mela mbagħad nibdew nippreparaw ukoll. Tajjeb għandna l-beef lest ukoll. Tajjeb. Naqra oħra. Tajjeb. Mela, ħamorru nfakrukom dwar il-kompetizzjoni tal-SMS u mbagħad naqraw xi kummenti tagħkom it-telespettaturi li tintibatuna fuq Facebook mod partikolari illum l-awguri għal koktana Rej Fawwizza fl-okkażjoni ta' eluq sninu. Ibad SMS bismek u kull jomok fuq 506-1-50-13 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' tirbaħ saq u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wit Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 506-1-50-13 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Mela, Agnes, diħlin ħafna u ħafna kummenti dal-għodu fuq il-paġna ta' Facebook, aħna nkunu f'xandira diretta u allura nħeġġeġ li t-telespettaturi jikkommentawna. Nibdew naqraw xi uħut minnhom. Lorraine Gerard għaltinna bonġu Wayne, il-ġurnata tajba lil kulħadd u awguri Rej.
Marjena Juice. Bonġo Wayne, Agnes Chefs, un augura happy birthday lil-Rej. Rose Santi għaltinna bonġu good day lil-kulħat, happy birthday Rej, imma l-lum miskom, missom sajru l-ek Wayne u Agnes, u inti toqqot tarum, Iva wara tkun kilt il-bambin miak, imma jek laffariet imma rullum il-birthday ma tamelġi. Jina kon sanajd l-ek Rose, nishti un tuħtri taħna imma hej, ek tishti u jgawdi birthday iħor. Dorothy Grex, għaltin Agnes. Bonġu Wayne u Agnes u lil tal-wan kollu il-ġurnata u l-bidu tal-ġimataj bal-kulħata u guri l-rej, grazzi u proset bħal-dejje. Mela importanti si bħdak il-ritratti li għedin taraw fuq l-screen stawkom, aħna għedin naqraw xie kommenti li diħli li jen butiċiċ għaltinna bonġu Wayne u guri rej, għanna għanna bonġu xbib il-ġimataj bal-lino Grek. Bonġu l-kulħat, proset u happy birthday Rej. Dorian Kamiller għaltina bonġu Wayne u t-tim kollu għaguri Rej, Natasha Taljana bonġu Dejjen zbiħ, imma Agnes kemandek flok sabiħ. Oh, thank you, thank you. Ġanea Muskaċ għaltina. Bonġu l-ġurnata tajba l-espressini kolla hi. Natasha Taljana għaguri Rej, Christopher Noel Aġuz għaguri u bonġu Jillian Kudew, good morning to everyone. Carmen Vassallo għaguri Rej u proset ta' kollox, Lilian Bonello. Għaguri Rej u bonġu l-kulħat. Marisa Vella auguri bonġu. Maria Duka, bonġu l-kulħat u auguri Rej. Dibħal fader kolli nara kun joma. Gina Apap. Briffa. Bonġu Wayne, happy birthday l-Rej. Grace Borg Bonello, bonġu. Inkunet nistenikum, happy birthday l-Rej. Carmen Smiteri, good morning to all. Mela l-ewwel, happy birthday l-Rej Fawitza. Agnes, min għallek l-menti speċjali? Entħaw, laġibt bis-sima fuq il-ċinnis, in speċjali. Ramona Farrugia, auguri Rej, u bonġu Josephine Patch, bonġu auguri Rej. Joy Zar, bonġu happy birthday to Rej. Stefania Mizzi, bonġu Wayne auguri Rej. Gladys Abela, bonġu l-kulħat auguri Rej. Zveti Zvejden, bonġu espressini, xintom kul dal-għodu hi. Happy birthday Rej, proset Agnes bħal dejje. Uħanif u għawnek għalissa mill-kommenti illi għadin tibatunna intom fuq il-pagġna tagħna ta' Facebook. Importanti għaw tikdbu għanna ktar ta' importanti. Għanna rawom affera, ħna ta'. Fu jo forsi jirġaj konna ċans. Jo għak konna ċans nerqeħ. Għara xanna. Jossa naqrawom kolla. U il-task għadda minnu Rej għaxan niktar minn mit like. Proset. Thank you, hi ta' respond. Grazie. ċet ħazin, kif infaqa jitħak bija, George? Ta' rispond, t-semmi rispond. Qed tipprepara l-competition? Ejja, mela! Għax inti kont wetna, illi ħanamlu Agnes Call and Win. Call Agnes and Win, ta' watch. Call? Call Agnes and Win. Alright. Jiena ġibtlek rigali. Eħe, meta trid nibdew, hi! Jiena dejjem jesta' hi! Imma s-saqsijom minni, s-għek preparata? Sa-dika, un-bat, meta naslu għalija, nejdlek. Mela, ħbib, ħamorru għal-messagġ għal-reklami, uxek, George, ħamorru għal-reklami wara l-opinjonista Agnes Pandolfino. Għaw maħna ta? Reklami. Erba tijin fis għallija mill-24 sa 28 ta' frar. Apparti minn xiri fis wieq ta' Katania u minn ċentri kummerċjali kbar, ingawdu wkoll il-brijju tal-Karnival faċir reali. Nitilgħu wkoll bil-cable car fuq il-vulkan Etna fejn ingawdu xenarji sbieħ ta' silġ u panorama mill-aqwa. Se nżuru wkoll Ġardini Naxos, Forza d'Agro u l-fabrika ta' ċikkolata. Ikel tajjeb u abbondanti flimkien ma' brijju kull filgħaxija. Huwa garantit fil-lukanda komda ħafna f'Santa Teresa di Riva fuq ix-Xmara Jonika. L-eskursjonijiet u t-taxxi huma kollha inklużi fil-prezz ta' 490 euro biss. Ċempel issa u itlob id-dettalji tal-programm sħiħ fuq 99 49 9072. OSS Orthopedic Sleep System. Offerti imbattibbli sal-aħħar ta' frar. Recliners motorizzati ta' kwalità superjuri, b'żewġ muturi kompluti bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Sodot motorizzati kompluti bis-saqqu tal-latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat.
kumdita assoluta. Saqijiet matrimoniali ta' kwalità superjuri, aktar lussużi bi prezzijiet fenomenali, kif ukoll bed frames bi prezzijiet li ma jitwemnux. Look at me, Tommy! Even here you have to bounce. Ċempelissa fuq 21347122 jew 3 għal Malta, 21561742 għal Għawdex, jew żur is-sit tagħna www.oss.com.mt. U tinsix, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonno Tommaso. Siete u sed boy. Are you sleeping in the bed? Perfect comfort straight ahead. OSS, comfort at its best. Imagine a casa inspired by imagination. Sicily. Yours to discover at only €39 return, charges included. Glide over the seas. Glide over the seas. Glide over the seas with Virtu Ferries. Virtu Ferries. Go for it. Għati dera differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjer lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbiegħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, kien kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn €550 tieħdu €330. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela ċempelissa lil CBR Limited ta' ħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. Għada f'sejjaħt li ħanitkellmu dwar is-solitudni, id-batija u dwar kif nistgħu meta huwa possibbli ma ngħixux id-batija u dis-solitudni waħedna. Se nitkellmu fuq hekk għada f'sejjaħt li fl-10 ta' filgħaxija. Seguna. Siama così come siamo. Nitħlu l-ura fid-dar t-espresso, grazzi lil-dawk li jajnuna biex naslu fid-djar ta'kom. Nishtiq nejtu ħantilek issa, l-aħbar. Xitri. Li minnar il-tnejn. Il-programm sa' xil-11 kwart. All right. Ta' xorta nibqaw sa' 11 kwart biex nijekol. Dufi 15 għandek sija u kwart ekstra fil-ġima. Le, 3 kwart ekstra, xinti 3 darbit t-ġimu xbħali. Li għalix fuq talba ta' ħafna telespettaturi kredu nax, ġili ma' jkoll konx ċans taqraw il-kommenti, ġili ma' jkoll konx ċans tiftħu l-linji u vera. Il-program tagħna tant huwa mimli li xi kultant meta ma jiġux il-mistiedna jkun bagħad ikollna ċans li naqraw il-kummenti tal-Facebook niftħu l-linji. U minnhar it-tnejn nixtieq nirringrazzja d-dirigenti ta' Wan. Il-programm ħajkun kemm xejn żejrajt wal meta nistgħu. Tawlu ulu fl-aħħar. Tajjeb. Ejja. Ilu jeqret. Ejja. Anka l-mejda ftaħtu. Fetaħa ta' l-mejda ġibu ilu. Ara kemm tikber hi. Kemm tikber. Dik mill-Italja l-mejda. Saqna għala uħi. Ara. Marax noqot massi imma. Għax għannik tarru, missa. Għas jista per li għanna ħafnik il-Mister Fawizza. Ara, ftaħnijilek il-mejda. Kemm t-istreċċja hi. Mela, mela, ara, ħas, naqra ta' mejda għanna. Nużawa. La għandek il-rizorsi. Ek, ek. Użom. Użom tajjeb. Biex, ħejja, ħanibdow. Mrs. Agnes Pandolfino,
l-opinjonista ta' espresso u bħalissa l-udjenza tisplodi. Eh, bil-mod. Tisplodi l-udjenza. Ejja, fuq iżgħej għallum. Mela, ma kienx hawn is-summit way. Dal-weekend. S-summit kellna nhar il-ġimgħa. Oh! Biex qed titħa. Oh, inti rajt Theresa May? Theresa May? Theresa dik is-soap opera ta' War of Sinar, Theresa May. Eħe, dik il-Prim Ministru jew tal-Ingilterra, dik Prim Ministru jew Prim Ministra tiġi. Jinsa fejna fin Prim Ministru, bħal-President, per eżempju, ma ngħidulix il-Presidenta Mary Louise Colore Pre, il-President. Mela dik tiġi il-Prim Ministru Theresa May. Naqra ma jisimix bħalek, Theresa May. Għal-koċ ma jesimix bħale. Isma, tħalt naqra fuq il-Google u ktibti sima u tela li l-ritrat, fost l-ritratti uħra ta' Vordiri. Xek, minn fkemmi tela l-ritratti ta' xadi. Ma għannur jgħulek da! Biġet titħa. Ara. Dik si li ta' me. Biġġej, jgħek nis. Ejwa ġibt l-ek skup bħal diħad gerger u kol. Din xie skupi fl-opinjoni tijak, si li ta'? Skup? Fil-veru sens tal-kelma, hi. Skop, kif jajdula il-ġurnalisti. U skop, heq, hu dam il-body language, u. Id-bis-serjeta. Heq, mela, għamlet coffee morning bit-tombla b'kollu. Jien taf x'naħseb wej. Ejja. Taf x'naħseb jien. Neħħi li minn hemm, sur direttur. Ommi. Dik mhux Malta kienet, ta' dik għamel fil-Google siqgħu, sibta ma nafx eżatt ġifieri fejn. Jibrid tiktib Theresa May. Theresa u tela li wieħed minnhom. U tilgħat lek dik l-iskop. Eħe. Anki tella tilha waħda. Ejja, biss. Insomma, biss irġa'. U dik jien naħseb. Wis probabbli kienet liebsa underworks minn dawk li fil-passat konna ngħidulhom tidħol il-belt. Tiftakarhom int! Jew għadu żgħar dan naħseb ma jiftakarx il-vi. Tal-vi! Tal-vi, eħe! U tgħidli qalbi jiena miskina kellha accident. Inna l-qiet il-triq tas-summit. Għas kellha triq maluqa dan il-ġimgħa. Kellha triq maluqa, fim? Il-vi! Ej! Għal xej kienet il-vi. Ejwa, ejwa, hej. Insomma, jiena taf x'ngħid wej. Ejja, ħa niġu bħas-soltu. Bottom line. Bottom line jiena ngħid. Meta, meta tkun fil-public eye ma tistax. Jaf. Tbuż ta' kont se ngħid jien. Eh, warrajt. Tbuż kont se ngħid. Laqwa li ftehimna. Tidna raw il-kommentista ta' Facebook, għax mandiċ iktar xnejt. Ke preparat, vera. Mux tajb imma, mux tajba, mela dik t-ħagġa li tara kol-jum. ħan erżaw naraw, ħan erżaw naraw. Mux ħagġa li tara kol-jum. L-skup. Miskina. Imma vera, ta' ma tista fil-public eye, ma tista ta' men xej. Ma tistax tbus. Xej. Ma tistax. Xej, la tista tikol pastit. Ma tista ta' men xej. Fil-public eye. Vera, Ara kif qabdu eżatt miskina. Ma insomma, għamna la jkunu traċedji bħal daw għalina, insomma, użajt kelma too much traċedji, għamna la jkunu daw l-affarijiet li jġru l-indaw. Għalli għalmelu li li t-tini skup? Eżatt, biex intik skup fuq xie. Jiexib tek ġeja bxie ħagġa esklusiva dal-għu, dumma insomma. Inti kontrajtu da? Le, ma kontrajtu. Mela esklusiva! Għas jim għandi sħim bħalek. Il-kelma malti jax naħli li noqgħod infittex fuq il-Google fuq Theresa May. Imma mbagħad ngħidhom lok jien l-affarijiet. Eżatt, proċess. That's why we're a team. Eżatt. Isma' meta dan taf x'irridu nagħmlu? Butterfly. Xa jerġa' jqabbadni. Irridu nagħmlu dawk il-kliem bl-Awstraljan. Meta trid inkompluhom. Għax kellna rispond tajjeb. Eħe. Kellna rispond. Meta redna l-mek titkellem ukoll. Mela. Kellna rispond vera tajjeb. Meta daw iddiskutejtaw, mhux iddiskutejtaw. Meta trid inkompluhom, forsi nagħmluha next week. Niftehmu bil-lest jew mbagħad nagħmluha bl-abdoċċ. Wednesday li ġej. Eh.
Għaxtaqt namel xaħġa oħra Wednesday. Mela namel xaħġa oħra, jgħat iġa preparajt. Eħe. Mux sol, tu man somma, eħja. Mela namlu għom darb oħra. Eħe. Tajjeb, ħana raw, kem għanna kommenti fuq Facebook. Sur direttur, ħan kompli naqra l-kommenti li diħlin fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Grazzi ħafna li għedin nsibu dak ir-ritratt u naqraw xi kummenti li għedin tibatunna intom ħana mill view. Ma naqraħħom inti ta'. Għaliex. Għax isnin hekk jintaħilli. U le, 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 n-nis jibatu li l-ek u kol. Mela, Josephine Patch għaltina bonġu għaw guri rej, Joy Zarb għaltina bonġu Happy Birthday to Ray, Stefania Mitzi bonġu. Orra, rej, għandek raġun, Joe Chilli Happy Birthday, Marika Kolina bonġu l-kul ħattu Happy Birthday li rej, Catherine Kamillena għaltina Happy Birthday, Ray, enjoy it to the full għamnitinna ħafna, insomma. Kejk, għaltina bonġu espressin jett nħu għosin segwikom, nishtu il-kom bidu taġima tajba l-kom u kol. Lilkom kolla, Dorian Buġeja, bonġu, proset li t-tim kollu, happy birthday li s-surfa Wizza. Marian, ga' importanti s-sibu dak il-ritrat, Tegnis. Dikri importanti t-telespettaturi tana, s-sibu. Itrufu il-page ta' Expresso, għaraw l-iktar ritrat recent li poġġejna xie. Dak huwa. Li huwa dak. Li puntaw li rejfa Wizza. Marian, ga' li għaltina bonġu Wayne u Agnes u li t-tim kollu auguri rej, Elvia Vassallo, bonġu Wayne u li l-kulħatu auguri li rej u vera bravo, God bless. Josephine Manġonx, għaltina. Good morning, Wayne, and all the team. Happy birthday, Ray. Enjoy your day. Inta postet tamilli. Għax dawk li ma jsemmunix, għattet li biex naqrom jien. Mux eħka li. Dawk li ma jajdu liġ bonġu. Oksana Briffa, għaltinna happy birthday, Ray. Enjoy to the full. Bonġu li kullħat. Tanja Falzon. Għaltinna. Auguri, Ray. Good day to all. Rita Borg, good morning. Happy birthday, Ray. Maria De Bono, auguri, Ray. Silvia Grek, auguri, bonġu li kullħat. Ġenit Bonnici, auguri u proset tal-program. Lina D'Amato, auguri, bonġu, proset il-kulħat. Ketrin Massa, auguri. Ara di, Mariet Borġ, bonġu l-kulħat, auguri l-surreja l-ħafna ktar snin ta' saħħa u paċi. Annunzjata Eiling, bonġu l-kulħat, auguri rej u wejn proset xqata xarandek, xeraqlek. Agnes Polita u koll. Ħanini. Mis-xej xej dal-ħodu. Mela, mela. Norma Gabarretta, bonġu Wayne u Agnes, happy birthday to Ray. Sandra Falzon, bonġu u proset u auguri rej aktar znin ta' saħħa. Rita Seguna Flask, għaltinna. Bittaljandi, bonġorno a tutti, buon compleanno, caro rej. Sei formidable. Formidable. Dio ti benedicta. Benedika. Na, sepe birka. God bless you, Dio ti benedika. Aċaħna ħita. Benedika, benedika. Twani Anna, bonġu Wayne u Agnes, zem politu, proset tal-programmu, auguri rej, Carmen Portelli, auguri rej, proset kbira l-Agnes u l-Wayne u koll, program bomba keep it up. Għanni ktar messagġi, ħafna u ħafna ktar messagġi li deħlin propju b-mod dirett waqt il-program tagħna Espresso nixtieq li naqraw il-kommenti kollha li deħlin, però sarinna il-ħin biex ngħidu happy birthday lil dawk illi qegħdin jiċċelebraw eluq sninhom illum apparti Rej Fawwizza irridu ngħidu happy birthday lil dawk illi ċċelebraw eluq sninhom il-bieraħ li huma parti minn One Club u dawk li għandhom il-birthday illum. Happy birthday lil dawk li ċelebraw il-qsninom il-biraħ il-ħamsa ta' frar, Katerina Vella miż-Żejtun, Rita Griglioli minn San Pawl il-Baħar, Mari Carmen Tabone miż-Żejtun, Polin Sant minn Rabat, John Gawġi minn Birżebbuġa, Marian Gaja minn Rabat, Għawdex, il-fwieħa l-biraħ grazzi għal Poland Waters di Perfumery, rebħitu John Gawġi minn Birżebbuġa fil-waqt li l-kejk il-biraħ grazzi għal James Caterers, rebħitu Rita Grioli minn San Pawl il-Baħar. Immorru għallum it-tnejn sitta ta' frar u llum għandhom il-birthday Kruger Gerald Fritz mill-Belt Valletta, Mary Spiteri miż-Żejtun, Carmen Farrugia mill-Belt Valletta, Charlotte Portelli mill-Birgu, Francis Camilleri mill-Żurri u John Vella mill-Rabat. Il-kejk, il-fwieħa, skużawni, il-fwieħa, grazzi għal Poland Waters di Perfumery, il-lum rebħitu Carmen Farrugia mill-Belt Valletta u il-kejk, grazzi għal James Caterers, rebħitu Charlotte Portelli mill-Birgu. Minn qalbi, fisem Espresso, fisem One kollu,
radio, televizjoni inaugura Happy Birthday lil dawn il-persuni. Ifakalkom illi dawk ir-rigali tirċifuhom mis-segretarjat ta' One Club u mhux mit-tim ta' Espresso. Grazzi lit-tim ta' One Club illi jgħinna biex nawgraw Happy Birthday. Jekk tixtiequ tissieħbu f'One Club tistgħu tiġu hawnhekk il-One il-Marsa, tistaqsu mar-reception il-miżata tiswa biss 5 euro fis-sena jew inkella 20 euro għal 5 snin. Jew inkella l-aktar informazzjoni jekk intom anzjani u forsi m'għandkomx iċ-ċans li tiġu hawnhekk tistgħu ċemplu 216570022. Għamorru għal messaġġ promozjonali ser niltaqgħu ma' Rita u Konimex, importanti ħafna ħbieb li tissapportjaw lil dawn li jgħinuna nwasslu l-programm tagħna. Naf li nirrepetiha ħafna drabi, però huma importanti għaliex bis-saħħa ta' dawn aħna naslu fid-djar tagħkom, importanti ħafna li meta tagħmlu użu minn dawn il-riklami issemmu Espresso. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali ħdejjed intaraw lir-Rita u għandna il-tapit il-kbir u għandna ħafna u ħafna oħrajn illum ġifri jekk intom tixtiequ tapit. Dejjem ftakru Rita, dejjem ftakru Konimex, qed intaraw id-dettalji għalhekk importanti li ċemplu għal aktar informazzjoni jew kellha tmorru triq il-pitkali ħattart. U hawnhekk għandna il-kbir u x'vera. Ma jtirx, eh? Le. Araw xi ġmiel, araw xi ġmiel. Dan huwa 140 cm by 200 cm. Kbir mhux ħażin. Kbir mhux ħażin. Tajjeb għal quddiem living room eżatt sofa. 140 cm ikkalkulaw by 200 cm. Ejdu isimgħu naqra, ejdu naqra l-prezz. 50 euros. 50 euros biss. 50 euros. Vera inkredibbli l-prezz. Dak li jkun qed jara dawn. Għandkom stili differenti u kuluri differenti. Dan minn kull qies tistgħu tażlu l-qisin. Ġifiri, jekk orejkom. Tistgħu tażlu l-kulur. Mill-kulur. Tistgħu tażlu l-isin differenti. Ġifiri, jekk rajt il-kannella u tridu is-iżar, se ssibuna is-iżar kif sa norru għom issa. Proset, mela, għandna isin iżar, hawnhekk għandi pereżempju kulur ieħor. Hawnhekk għandi kulur ieħor. Mela, hawnhekk dan li qegħdin naraw huwa 100 cm by 150 cm. Tajjeb. Ġimil ta' kuluri. Eżatt, taraw xi ġimil ta' kuluri minn 100 cm by 150 cm. Il-prezz tiegħu huwa bista, huwa bista 25 euros. Ġifiri, dan, iżar, ovvjament, importanti, u xin importanti iżjed, huma bil-lastiku minn taħt. Għaliex, il-materjal taħt. Għanajdilkom, ġultant namlu twabet li jiżolqu. Daw mhumiex twabet li jiżolqu. U faċilment tnaddafhom ukoll. Issa mbagħad għandna sizes iżgħar, għandna ta' quddiem il-bib u x'vera. Iva. Hawnhekk għandna ta' quddiem il-bib dawn il-welcome. Eħera. Dawn fiċċuhom ħafna. Tara? Hemm diversi. Ovvjament aħna nistidnukom tiġu sal-ħanut tagħna u tistgħu taraw il-varjetà ta' twabet arada pereżempju. Pereżempju dawn kull mu wara li għandi fidi. Tajjeb 8 euros biss. Tal-bib ta' barra tinnotaw huma magħmulin bil-lastiku mill-qiegħ. Biex hekk ikolkom forsi bil-faċċata tkun ix-xita, il-qiegħ ma jixxarbilkomx u t-tabit jibqa' xogħol ovvjament. Ovvjament hawnhekk ma nistgħux inġibu kollox, sinjuri aħna. Ġifri dawk li qegħdin isegwu dan il-messaġġ promozzjonali waqt Espresso. Jew anke fuq il-Facebook, ġifri bħalissa forsi qegħdin fuq il-Facebook qegħdin taraw dan il-messaġġ promozzjonali, hawnhekk ma nistgħux inġibu kollox, dejjem morru għand il-Konimex triq il-pitkali. Hemm varjetà. Kif qed tilkom minn dal istil tistgħu ssibu l-kuluri li ġa rejnikom. Mela, dan il- hemm il-varjetà tal-kuluri. Il-prezz tiegħu huwa ta' 18 euros u dawn huma 57 by 175 cm. Araw xi ġimiel. Ġifier dan pereżempju ora għall-kċina. Eħe, quddiem il-kabord kultant iridu sabiħ daqsxejn twil biex joqgħod minna ħall-oħra, allura tistgħu ssibulna dawn it-tipi ta' twapet. Issa dan huwa. Ma tantx normali ssibhom. Dan huwa iżgħar. Dan huwa iżgħar. Dan qiegħed ħaniċċekkjaw ta' 50 cm by 140 cm u anke l-prezz tiegħu 15 euros. 15 euros. Dejjem qegħdin ngħidu li hawn stili differenti, kuluri differenti, u x'vera. Iva, tista' taqgħod sett l-istess kuluri ġifieri. Daw wara mbagħad pereżempju jerġgħu iżgħar. 50 cm by 75 cm kull mu l-prezz tiegħu ta' 10 euro. 10 euro. U kbir mhux ħażin. Għala jis u kol. Tajjeb, għanna aktar. U dbat tistaw issibu żgħir li ovvjament tistaw tagħmlu ħanka quddiem il-bib ta' barra. Dan huwa 40 cm by 60 cm. Taf kemm huwa dan? 6 euro biss. 6 euro biss.
jaħed ġiskom li jak tixtiqu tapit, ovvjament. Mux dobbi, santkom. Le, varjeta kbira ta' tapiti. Ġifiri, jek sujtu tifranka u l-fuzu tazlu tapit tajjeb għall-użu ta' kull-jum, tistaw tiġu fil-ħanottana tal-Konimex u intom tazlu minn hemmhekk ukoll. Jien nixtieq ngħidilkom li anke għandkom tapita l-kma mar tal-banju. Ġifiri importanti, ħafna bi prezzijiet tajbin, ħafna taf tgħid li naqra l-ħinijiet tal-ftuħ għandhom tat-telespettaturi tagħna. Mis-seba' u nofs ta' filgħodu. Mis-seba' u nofs ta' filgħodu, tista' tkun qabel ix-xogħol. Sas-seba' u nofs ta' filgħaxija. Sas-seba' u nofs ta' filgħaxija. Ma talqux is-sibt u l-ħadd. Iva, min għandu xi ħinijiet li jista' jiġu wara nofsinhar, tistgħu s-sibuna miftuħin ukoll. Proset, il-ħadd tiftħu wkoll mhux vera. Sas-sija ta' nofsinhar. Ġifieri jekk qegħdin taraw dan il-messaġġ promozzjonali tgħid jiena ħrief fost il-ġimgħa nkun okkupat, okkupata. Il-ħadd tiftħu sas-sija. Is-sibt niftħu sas-seba'. Is-sibt tiftħu sas-seba' wkoll. Hemm ħin twil ukoll. Mela llum tajnikom iċ-ċans illi tażlu tapit ta' kwalità, tapit bl-aħjar prezz b'ħafna u ħafna kuluri, però hawnhekk murejn ikunx l-għażla kollha, għalhekk importanti li dejjem tażlu lil Rita, dejjem tażlu Konimex ta' triq il-Pitkali ħattar. Grazzi Rita. Thank you. Grazzi Konimex. Kważi l-11 neqsin 10 minuti, grazzi Rita, grazzi Konimex. Diħli ħafna u ħafna kummenti fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, Rejfa Wizza għadda mittest għaliex maħna kull maridna mit-like mhux ħafna. Ma tlabniex ħafna llum. Imma għadda mittest, però għadda mittest żgur tal-ikel għaliex tiġa għandna ħal-oħra tipprepara l-ikel, mhux inorukhom għalissa, mhux inorukhom għalissa. Ma diġà għandna. Għax tiġed nara l-dila nidur. Tiġed nara l-dila nidur. Mhux għalissa. Fil-11 u 5 tiftaħ ħalqek. Le, stanna rruħom minna un uftit tal-ħin ieħor, grazzi l-kru tekniku tagħna. Dal-waqt. Illi bis-saħħa tagħhom naslu fid-djar tagħna. Mela, ma jkunux huma nistgħu nlaba l-bujin u inta u ma laslux. Mela, qed naralek l-envelopi. Nagħmlu oħra hu. Nagħmlu oħra? Ejwa. Isma, jistgħu jażlu l-aħmar kienet? Eħe, għandu kull l-aħmar. Il-ħamra, ok. Ejwa. Jekk ta' fuqha tistgħu tażlu l-ħamra. Eżatt. Tajjeb. Jekk ta' fuqha. Jekk ta' fuqha. Mela, ċemplunna. Tnejn wieħed, tnejn, tnejn, seba disa, wieħed ħamsa, jew inkella tnejn wieħed, tnejn, tnejn, seba disa, wieħed sitta. Proset, u għandna t-telefonata, good morning. Hello. Bonġu, ma minn għandna l-pjaċir nitkellmu. Carmen. Min fejn inti, Carmen, hi? Ranċi. Carmen, min fejn inti? Mil-ħamrum. Hey, Carmen tal-ħamrum. Telespettatriċi oħra regolari tagħna, hux vera, Carmen. Melat, Carmen. Ara taf x'tgħid li naqra? Għażlin envelop. Għażel envelop l-ewwel. Inti kont qed issegwina mill-bidun llum jew le? Iva. Aktar kmieni kellna telefonata mill-mosta ma' Marian. U għazlet l-envelop. Ma smajtix. Mela qbissa. Mela fidejk. Mela għazel li matri. Għazlinna, ħabiba tagħna. Ħana mill dak tan-nofs l-aħmar. Le, senna, l-aħmar huwa tal-ġemp, dan huwa oranġo. L-orange. L-oranġo. All right. L-oranġo jew l-aħmar? Eħe, l-orange. L-orange. All right, għax jidher jisu aħmar. Semmi il-belt kapitali tal-Amerika. Trump. Nisht. Hemm xi idea? Il-belt kapitali, waħda għandhom belt kapitali. Naħseb New York jien. Leta. Kulħadd jaħseb li hija New York. Anke jien hekk għod naħseb. Mentri mhijiex New York. Jiddispjaċini, Carmen. Jiddispjaċini. Sa wx ngħinuha naqra. Wieġbed. Grazzi ħafna, Carmen. Okay. Sorry, Carmen, he good day. Tħuċ għalik, tabqa segwina. Mela, d-export. Mela, għanna ċans għal telefonata oħra, malajr, għalix il-11, neqsin 8 minuti. 21-227-915, jowin kella 21-227-916. Etni talmu fl-axħar. Telefonata wahda oħra, għabel immorru nfakrukom fil-kompetizjoni tal-SMS, tinsewx illi tistgħu tibatunna SMS. Umbagħad immorru naħal oħra. Ara x'għandna naħal oħra. Oh, festa, hi festa. Festa x'għad jħullhom inti eġni. Mhux naqa' minn kollox hu. Għalfejn qed jgħajja Ġorġ, qed jgħajja tmana. Qed jgħajja tmana. Għallek. Wind up, meta jagħmlulek wind up. Wind up x'vordiri. Wind up jiġifieri ġej irrieħ illum. Tifhem? Fil-fatt vera. X'għandux jaqsam. Wind up ġej irrieħ.
Ejja, ġej ir-riħ. Eħlis, hello. Biex naġlu, voglio dire. Hello. Hello, bonġu. Hello, proset tal-program. Min inti? Jina Doris qatt ma'kom imma dejjem narakom. Eeeh, l-ewwel darba. Telespaċċatriċi. Narakom dejjem. Grazzi. Thank you, sabiħa. Minn fejn inti, Doris? Jien miż-Żurri. Doris għaż-Żurri, kemm għandkom sabiħ hemmhekk iż-Żurri. Għandna ħafna riħ illum imma dejjem. Ejwa, ejja. Jiena niġi. Aħna fuq l-għolja noqogħdu. Niġi għandi d-dentist hemmhekk iż-Żurri jiena. Niġi nieħu ħsieb naqra. Tmorx illum peress lir-rieħu. Le, le, għax taħjarni. Taħjarni. Doris. Għajdli. Mela, tinna li segwina kull-jum. Aħna napprezzaw li tażel espresso. Mela. Isma, għandek ċans tażel envelop. Fidej għandi. L-aħdar, please. L-aħdar. L-oranġo ma tafix. L-oranġo ma tafix. Ma nafx eżattu. Tibda bid-W jaqaw. Tal-oranġo? Eh. Iva. Fidejk jekk trid iżżomm l-oranġo jew inkella tieħu. Mela, Washington. Washington! Jeeeen! Proset, Doris! L-ewwel darba! U fil-pajjiżi? Ekku, ħafna jaħsbu li hija New York. Però New York hija proprja flok l-Amerika, u. New York hija... Amerika najdu New York. Eħel, hija belt popolari. Eħe. Imma mhijiex New York, eh? Ġifieri il-belt kapitali tal-Amerika. Ija... Washington. Washington, eżat. Nesa mill-ewella u kallu jitċekja rajtu karmen. Ma tarax, ma tarax. Muxe rajtu kjun, tiċċekja. Ismani, Doris, zom il-linja. Għal juħdu l-ek id-dettali, aħna ser intuk pizza jew ftira tradizjonali, tajba ħafna, minant il-forn tal-awċi. Tajjeb? Proset, ringrazzjak. Zom il-linja, għal juħdu l-ek id-dettali, un battis ma... U thank you tal-sponsor, wibqaw sejrinek, għax meta isimni bħalissa. Ikolli television vicin il-ċina, nkun insajjar u noqot narako. Grazzi. Min qalbi nana ugraw lek il-ġurnata tajba. Ciao. Ciao. Doris jiena. Ciao, grazzi, grazzi. Doris, sorry, Doris, ommi, sorry, dortaf kamen għawatin. Mela, Agnes. Wasalna biex nikkonkludu il-program tana, pero għan fakruhom fil-kompetizjoni tal-SMS. Mbagħad se nagħmlu? Mbagħad mhux naraw li kellu. Immorru għall-pranzu. Għall-pranzu. Tajjeb. Ejja fakruka kif intom permezz tal-SMS tistgħu terbħu ma' espresso. Ħudu nota ta' dan in-numru 5061501 xi ħadd qalli nista' nibgħat messaġġ kuljum wejn qed lu Iva. Tista' tibqa' Iva. Iktar ma jkollkom messaġġi, din il-ġimgħa ser inċemplu li xi ħadd li bgħat SMS il-ġimgħa l-oħra. Ġimgħa l-oħra, eżatt. Tajjeb, ejna hux tistgħu terbħu. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fi 30 ta' Ġunju li ġej tista' tirba' saq u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. U għaraw festa ta' ikel għanna dal-ħodu waqt il-programm tagħna Espresso speċjali il-birthday ta' Ray Fawitza. Ħanibdew minn dik li qegħdin naraw propju fuq l-iskrin tagħna Ray, għidilna. Mela, dak huwa l-bif li għamilna l-issir jgħinni qabel, blikniħ bil-mustarda, għaddejnih minn dak minn dak il-ġews, parma ħamma minn ir-rudduksel u maddawani fil- fil-flagġina tal-sfiljorata. Mela, jekk tippermetti li forsi minn naħta d-direzzjoni tin naqra il-riċetta ta' din l-ingredienti ta' din ir-riċetta flett ta' ċanga blaġin sfiljurata u ġam tal-basal u t-tamala l-ġam rastew, tliet imarif żejt taż-żebbuġa, kuċċarina oxra tal-ummija, kuċċarina oxra tal-arinġa, żewġ baslit ħomor imqatta, erba' marif bħal balsamiku, meraq tal-arinġa sħiħa, erba' tamlit kbar imqatta għall-aġina, żewġ isfra tal-bajt tqiq, erba' fletti taċ-ċanga 350 gramma l-waħda, 50 gramma faqqieħ imqattar tqiq, toma mqattar tqiq marfa tursin per żut parma, 10 grammi żebbuġ iswed, żewġ imarif żunġlin. Ir-riċetti jkunu fuq Facebook. Aktar ikel. Mela hawnhekk qegħdin naraw il-riċetta li proprju għandna kif għamilna. Hawnhekk għandna wkoll next. Ikel bonus illi għamilna Jonathan. Mela dak se nagħti ċans il-Jonathan per spiegare. Spiegare questa ricetta, Jonathan, per favore. È una treccia di pasta con questa è una pallina di pasta tagliata in quattro spicchi, poi aperta e riempita con parma hem, grana e rucola. E contorno di olive, salame piccante, prosciutto crudo, parma
E cherry tomato. Proset. Mela. U mekka me l-kuruna, dok l-istess bl-affarijiet. Mekka se femmo jien il-nies, għax l-istess l-ingredients, l-istess, so. Mela, mekka na il-pizzek, forsi nistaw naraw il-pizza minna ħata d-direzzjoni. Jonathan ikon nissa jispieganna u koll il-pizza. Posso spiegare... Pizza coraggiosa. Pomodoro, mozzarella, salame piccante, cipolla, gorgonzola e aglio. Bravo. Piccante, tanto. Bravo, ok, bella, qual è la per direzioni, Tina? Basla. E Tina, l'ingrediente tal pizza coraggiosa, all'erba e ames persuni, il cocco a Jonathan Scalise, alla gina tal pizza, ames grammat e... 320 ml il-masħuna, 10 grammi melħ, 6 grammi ħmira nix, fazzol ċimari f'żejt ta' zebbuġa. Għal-wiċ, salsa tal-pizza, mozzarella, ġobon ta' tursina, basla, zejt, bżar aħbar u salami pikkanti. Niġu issa l-gnocchi. Fejn l-gnocchi? L-gnocchi. Mela, l-gnocchi għamen jom l-ewel ovja l-lejn jom, un bat għamen għadik il-salsa tal-blue cheese. Fajna kollox ġa fjom, għamiltom f'dawk il-skittles. Tajtom il-mozzarella, il-walnuts fuqom u tfajtom daqxej fil-form biex jiġi karamellat. Mela, ħanitlob id-direzzjoni ituna l-ingredienti għal-gnocchi i-place gratinat għal-erba persuni, il-koku għarejfa u wizza, għanna bżon 450 gramma gnocchi, 100 gramma spinaċi, 50 gramma ġobon ta' tursina, 100 gramma bacon, 50 gramma mozzarella, 150 ml krema, bżar u melħ. 20 gramma butir, 15 gramma kurrat, marfa zejt ta' zebbuġa u żewġ imgħarif ġewż. Ħbieb, wasalna fit-tmim tal-programm tagħna. Jiena naħseb li dan huwa wieħed mill-isbaħ momenti ta' espresso biex nikkonkludu. Il-programm espresso jixxandar kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa, però nammetti li nhar ta' tnejn fil-ħdax ikun wieħed mill-isbaħ momenti li aħna jkollna matul il-ġimgħa. Jaqblu miegħi il-kamera persons tagħna u nagħtu applaws misħoq lil Jonathan Scalise. Illi kien magħna llum u fuq kollox. Happy birthday! U applaws kbira lil Raymond Pawizza! Grazie, Happy birthday! Happy birthday minn qalbna! Nixtieq nirringrazzja f'ismek it-telespettaturi li batulek happy birthday. Grazzi ħafna. Iva, nixtieq nirringrazzja wkoll il-iPlace li jinsabu Marsa Xlok li jipprovdunna dawn iż-żewġ kokijiet tagħna u dan l-ikel u l-ingredjenti kollha. Grazzi minn qalbna. Mela, wasalna fit-tmiem tal-programm, Agnes, tirringrazzja lil nies tiegħek malajr. Iva, ngħid thank you lil Charmaine ta' Gosti, hi ta' Triq Furdulis, it-tin il-ħwejjeġ, Josephine Tarrux ta' mill-Dwiefer u Maris toħod li ħsib xari. U Maruska. Oh, Maruska ta' Lekted Learning Station. Tensijiex, hi, għax qed tgħallek nara. Ejwa, s'illum ma nisil żallu kamana. Nisien ringrazzja lil Antonio's Barbershop li ħsib il-dera ta' xari, kif ukoll il David Eżenti għal dera tiegħi u Optika Noċċalijiet, kbir niltaw għada fid-disa u nofsta fil-ħodu. Grazzi li għaziltu espresso, komplu segwu għan, grazzi li l-kru tekniku kollu taħt id-direzzjoni ta' rejtu. Mal-ġurnata tajba, ciao! Thank you, have a good day! David Eżenti, The Gentleman's Clothing Store, Zabba Road, Vgura, and Valley Road, Birkirkara.